Jason, ġil inkun edha ġo xi hotel li nkun edha relaxek fuq is-sodda mxaħ xħab l-air condition mixaw. U f'salt meta xi ħadd jiftaħ il-gallerija l-air condition jaqta'. Dak x'jiġri? Prattikament illum il-ġurnata teknoloġija dejjem qed tavvanza u dejjem naraw kif nistgħu naqsu l-konsum tad-dawl ikollok l-enerġiji iktar effiċjenti. Dak aħna li nagħmlu inkunu qed nagħmlu preparation naddu conduits għalfejn it-twieqi bibien li jagħtu għall-barra ovvjament fejn dak il-ħin xi tiftaħ bib jew tieqa' ikun hemm sensor imwaħħal mal-bib u jaqta' il-kontroll għall-AC. F'dak il-każ xin tiftaħ il-bib u ħallejtu għal temp tul ta' ħin, tipo innaf tista' tseħħ 30 sekonda, minuta, żewġ minuti. Wara li għaddi dak il-ħin jinqata' d-dawl u l-AC jieqaf jaħdem. Alright, u dik il-biċċa jekk irid nagħmilha d-dar eżempju, tista' ssir ukoll? Hi tista' ssir bħala anke fid-djar ukoll, eżatt. Li għandek il-kost ħajżdied naqri iktar, però in the long run jekk tuża tajjeb, innaf ikollok it-tfal jħallu l-bibien miftuħin, hemmhekk l-AC jieqaf jaħdem u l-enerġija tkun qed tifranka.